Pietru Paul Busuttil, vittma ta' frejma fil-qtil ta' Raymond Caruana. Alluri Guido, Pietru Paul għajdu juqot attent, għax ma' jridux u jess biex jiprovaw jitfaħ mittija għal-isfem. Pietru Paul jirrakonta kif kienu se joqtluħ biex jismu jibqa' mċappas bil-ħtija għal-dejjem. Għaddi nisma dak id-diskorsija kif vem witnejja. Pietru Paul, bil-lejl moħħok hemm. Nhar il-ġimgħa f'Xarabank.